Bir-raġun li l-budget għas-sena d-dieħla kien imlaqqam budget soċjali, iżda dan ma jfissirx li hu nieqes minn inizjattivi li jinċentivaw in-negozju. Fost oħrajn dan il-budget jispikka għal miżuri marbuta mal-Borża ta' Malta. Fil-fatt din laqat b'sodisfazzjon il-miżuri li nieda l-Gvern brabta mas-suq kapitali. Il-manager għan-negozju prodott tal-iżvilupp Cliff Patch stqar li l-attenzjoni li ngħatat lill-Borża ta' Malta se tagħmilha iżjed attrajenti għall-investituri. Naħseb il-reaction kien pożittiv ħafna, tajjeb ngħid li l-stock exchange jew affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-capital markets issemmu mhux inqas minn 4 darbiet fuq 4 inizjattivi li fid-diskors tal-budget u naħseb li tajjeb ngħid li l-reaction min-naħa tagħna tal-Borża kien pożittiv immens. Fost il-miżuri brabta mal-Borża ta' Malta hemm dik fejn mis-sena d-dieħla xi azzjonisti li jibdew jirċievu dividendi fuq profitti li jkunu saru minn kumpaniji li huma fuq il-Borża ta' Malta se jibdew jieħdu rifużjoni ta' taxxa. Se jingħata inċentiv fiskali fil-forma ta' Risk Investment Scheme għal min jinvesti flusu f'kumpanija, SME jew f'investiment ġewwa fond li jkun mifrux fuq diversi kumpaniji reġistrati fuq programmi alternattivi tal-Borża ta' Malta. Min jinvesti b'dan il-mod se jkun jista' jingħata kreditu mit-taxxa sa massimu ta' 250,000 euro fis-sena. Se jingħata wkoll inċentiv fiskali lil dawk l-imprendituri li jbiegħu l-isma tagħhom lill-pubbliku permezz tal-listjar tal-kumpanija fuq il-Borża ta' Malta. Dawn huma l-koll miżuri li fi kliem Cliff Patch il-bżonn tagħhom kien ilu jinħass. Dal-aħħar snin kien hemm pjuttost moviment tajjeb u interessanti f'rigward il-bonds u naħseb bla dubju li hemm interess minħata tal-investitur li jinvesti fil-stocks tal-gvern u naturalment il-bonds li joħorġu l-corporate bonds. Imma equities naħseb li tajjeb nista' ngħid li l-equities kien hemm nuqqas ta' equities ġodda li qed jiġu fuq is-suq. Dawn il-miżuri fost affarijiet oħra se jkunu ta' inċentiv għal kumpaniji biex jitlu fuq is-suq u naturalment għall investituri biex jinvestu f'dal kumpaniji. Patch faħħar ukoll l-inizjattivi tal-Gvern fil-ħolqien ta' bonds immirati lejn il-pensjonanti. Aħna konxja ħafna, naħseb kulħadd konxju li r-rati tal-imax huma relativament baxxi u kulħadd, partikolarment il-pensjonanti qed ifittxu dik l-imax ekstra biex ikunu jistgħu ovvjament jżidu mal-inkam tagħhom normali. Hemm bżonn li l-pension u l-gap li hemm u li jeżistu li se jkompli jiżdied tiġi addressed u naħseb il-pension bonds se tkun avenue interessanti għal pensioners jew forsi dawk li qed javviċinaw il-pensionable age biex ikunu jistgħu jinvestu u jippreparaw għall-pension tagħhom. Fuq kollox Patch iħares il-qudiem biex dawn il-miżuri jibdew iħallu l-frott mixtieq u li jikkumplimentaw l-għanijiet tal-Borża ta' Malta. Nisperaw li s-sena d-dieħla u s-snin ta' wara dawn il-miżuri kif ukoll il-National Capital Markets Strategic Plan li l-exchange se jħabbar iktar tard dax-xahar hawnhekk fl-exchange flimkien se jkunu ta' inċentiv biex is-suq, biex is-stakeholders u minnu konċernat fil-capital markets għaw Malta se jkollu iktar raġuni għal xiex jersaq lejn l-exchange, so bħala azienda, so bħala stakeholder, kif ukoll bħala investitur.